kom hawnhekk nsellem il daw kollha madwar Malta u Għawdex u l-ħabbi ħbieb, membri, familja, River of Love. U jalla din il-kelma tbirikkom u tkun ta' sostena likom u anka tpoġġikom fuq it-triq sewwa. Għajni tolbu flimkien, Mr. Addis, grazzi tal-privileġġ li jiena nista' nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. Mulej opera bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u kellimni, għatini revelazzjoni u waħdem fija. Għamel fija dak li trid int. Bħalma qalet Marija, hekk ukoll ngħid jien minn qalbi. Mulej jiena nilqa' l-kelma tiegħek u għalhekk ngħid ħajsir minni skont kelmtek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Ġwanni 13. Vers 15. Illum ħanitkellem għaddejja fis-saltna. Għaddejja fis-saltna. Għaddejja fis-saltna. Ismaw klim Ġesu. Min vers 15. Ġwanni 13 vers 15. Għax jiena tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Din għal kulħadd, mhux għall apostli biss. Għal kulħadd. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu. Anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibgħatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom ħenjin intom, imberkin intom, mhux jekk tkunu tafuhom, jekk tagħmluhom. Ħenjin imberkin jekk tagħmluhom. Mhux qed tkunu biss tafuhom. Jien minix ngħid għalikom il-koll għax jien nafx nies għażilt, imma għandha s-seħħ l-Iskrittura li tgħid minn sa nafti. Ħaneqafhem sa 17. Jien dawn il-ħwejjeġ intom tafuhom. Morru issa fi ktieb ta' Marka 10. Fil-komplement, jekk taqraw il-komplement ta' skrittura, Ġesu mbagħad jitkellem fuq il-xugaman li ħasilhom saqajhom u qallhom bħal l-istess mod li intom tagħmlu l-istess ħaġa li għamilt jien. Marka 10 vers 41. In vers 41. Halleluja. L-10 l-oħra, meta semaw dan, saħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni, imma Ġesu sejħilhom u għallhom, tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jodduhom bħala kapijiet tal-pagani. Jaħkmu fuqhom u l-gbarat tagħhom jaħadnu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, ma min irid ikun kbir fostkom, tista' tkun kbir. Imma trid taqdi. Trid isservi. M'għandix problema jekk trid tkun kbir, ma trid isservi. M'għandix problema jekk irid ikollok ministeru kbir, imma trid isservi. Għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom, għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll il-bniedem, hekk ukoll bin il-bniedem. U ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Dik il-kelma hija djaknu. U biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-ħajja ta' Ġesu, jiġifieri benefikajt minna jien u int. Il-ħajja tagħna tibbenefika minna oħtna ħuna il-ġisem ta' Kristu. Amen. Morru issa fl-ewwel Timotju 3. Ħanaqralkom dawn l-iskitturi għax imbagħad għandi bosta punti x'nixtieq naqralkom. Fil-ktieb ta' Ġwanni 20, Ġesu jgħid skrittura
li f'pajjiżna ċertu aħwa jħobbu jużaw x'darba niftaħ fuqha. Imma jgħid l-kliem ara bħalma l-missier bat lili, hekk ukoll jien nibgħat lilkom. U jekk tieqaf hemm biss tiġi għandek rux ma tax tabot. Imma l-kumplament tal-iskrittura wkoll trid tagħmilha tiġi mfissra fid-dawl ta' dak il-vers. Ma tistax taqbad vers barra mill-kuntest għax inkella tagħmlu jgħid li trid int. Mela meta Ġesu qal bħalma l-missier bat lili l-ewwel question mark hija kif bagħtu l-missier lil-libe. U żgur li jekk tifhem u min irid jifhem ħajfhem li żgur kien mhux kif naraw ħafna. Għax jekk naraw ħafna, il-missier lil-libe ma bagħtux hekk, mela daw x'inhuma jagħmlu. Suppost daw qed jagħmlu jimitaw il-libe. Għax għalla l-missier hekk bagħtu. Amen, mela. Grazzi Ġesu. Vers wieħed, din hija l-għażla tal-isqof. Jew nkella hija l-kelma pastor, all right? Hija l-kelma pastor. Illum fil-kuntest li ngħixu fuq llum, ħafna denominazzjonijiet sew jekk għandek Kattolċi, Anglikani, Luterani, sew ċertu denominazzjonijiet Pentekostali, ġeneralment il-kelma isqof juħduha tfisser bħala mexxej raj fuq rajja oħra. Imma kull raj huwa isqof. Imma biex aħna llum niddistingwu bejn raj u raj, ħafna mid-drabi aħna fil-knejjes bħal River of Love jew simili ngħidulhom senior pastor. Sewwa? Imma tfisser hekk, ġifieri fil-mentalità tfisser għandek persuna li qed jopera li għandu mexxej oħra taħtu u jekk huwa xogħol apostoliku u din hija hawnhekk fejn jidħlu ħafna mbagħad ċertu distingwazzjonijiet, ċertu differenzi. Għax ix-xogħol apostoliku dejjem jaħdem b'missier itella l-uliet. Għal ħafna Kristjani madwar id-dinja, inkluż Malta, naħseb Alla jaħsbu li Alla jħobb l-orfni. U minflok għandu dar ta' ulied ħafna drabi għandu orfanatrofju. Alla ma jridx orfanatrofju, Alla jrid dar, familja. Are you understanding the concept yet? Tifmuħ il-kunċett tal-issa? Ġifieri meta int għandek xogħol ġenwin apostoliku, meta naraw id-diżinn bibliku, ikun hemm persuna ġiet mibgħuta fejn dik il-persuna ġiet mibgħuta mhux minn Alla biss, anzi tiġi mibgħuta minn dak ta' fuqha. Dak jiġi msejjaħ apostlu. Illum il-ġurnata f'ħafna kampijiet il-kelma apostlu ma tantx tintuża hemmhekk. Forsi f'kuntest Malti nisimgħu il-kelma xogħol apostolat. Xogħol apostolat min jagħmlu? Tagħmlu l-Knisja kollha sa ċertu punt, imma tagħmlu l-apostlu. Sewwa, allura x-xogħol apostolat vera bibliku huwa persuna li tibda xogħol mhux li taqsam knisja tuħu nofs knisja u tibda xogħol li bosta knejjes fid-dinja nfetħu hekk u anke f'Malta hemm ċertu xogħlijiet hekk li la jiena u laqqas nemmen Alla l-missier ma jaqbel magħhom. Imma mbagħad dak jara Alla fil-jum il-ġudizzju. Imma meta għandek xogħol apostoliku vera, jiġi mibgħut persuna bissew għax bħalma nħobb ngħid many went but fewer sent. When one is truly sent, jibda xogħol mill-bidu. Xogħol fresh, jibda jġib l-erwieħ lejn Kristu. Jibda jrawwimhom bħala wliedu, mhux bħala membri tal-Knisja, bħala wliedu. U hu jsir il-missier spiritwali tagħhom. U dak huwa l-unika missier li huma jgħidu jew isejħu jew jaraw ħarsu lejh bħala missier. Tifhmu? Pawlu xejn fl-ewwel Korintin 4 minn vers 11 sa 15. Għandkom bosta liema, imma missier
wieħed. U jien missierkom li jien li wellitkom fil-Vangelu. Issa, peress li l-Kristjaneżmu huwa mifrux madwar id-dinja, mhux kulħadd bil-fors awtomatikament jaf dawn l-affarijiet jew jifhem dawn l-affarijiet. Allura, pereżempju, inti għandek nies li pereżempju twildu mill-ġdid ma' God TV. Jew samaw evangelist, tawlaw ma talbu miegħu. U kollu xogħol tajjeb, thank God, xogħol tajjeb. Meta jkun hemm xogħol apostoliku, jew l-apostlu, jew nkella x-xogħol tal-apostlu li jkun ġimqajjem, li mbagħad jibdew jissejħu meta jiġu biex jiġu ordnati, jissejħu ministri ordinati. Il-kelma ministri hija l-kelma diaknu wkoll li tfisser għaddejja. Infatti bil-Grik tfisser trap. Imma tfisser għaddejja. Dak ix-xogħol mbagħad il-ministri ta' dak ix-xogħol apostoliku jibdew jagħmlu l-istess xogħol. Ix-xogħol dejjem jiġi multiplikat. Qed tifhmu? Meta jsir l-affarijiet sew. Issa meta inti fid-dinja għandek sitwazzjonijiet f'kull kamp ta' kattoliku, protestant, anglikan, pentekostali, karizmatiku, sewwa ejja ngħidu li daw kollha jħobbu l-Kristu. Mhux il-każ, għax ħafna minnhom ġas qegħdin hemmhekk għax imdorrijin hemm. Imma ejja nassumu li kollha jħobbu l-Kristu, mhux bil-fors kollha jifhmu dawn l-affarijiet. Mhux għax ma jistgħux, sew qatt ma semgħu, jew qatt ma studjawh, allura ma jafuhx. Allura inti għandek nies li twildu fis-saltna ma m'għandhomx dan il-kunċett jew dan it-talim u dan għarfien, allura jkollok xi wħud li jiġu u jibqgħu orfni. Jew jiġru minn knisja għal knisja, jew m'hemmx kontabilità, m'hemmx trasparenza, m'hemmx relazzjoni mal-missier spiritwali, m'hemmx relazzjoni mal-familja, imorru l-knisja dik hija viċin, u għamela għax għandha s-servizz minn ix-xogħol, u dak għax ma tantx idum, allura m'hemmx kuntest ta' familja, m'hemmx konċett ta' familja li jiena mrebbi, imrewwem, twilit, mqajjem u mtella ġewwa familja. Dak huwa d-diżin li Alla kellu f'moħħu. U kif nafa di? Għax dak naraw fil-Bibja. Dak naraw fl-Atti tal-Apostli. Amen? Halleluja. Meta int għandek ara isek l-ewwel bej 20-30 sena tal-Knisja, l-ewwel Knisja, dak huwa l-pattern. Dak huwa l-pattern. Amen? Halleluja. Issa, l-ewwel Timotju 3 malajr, ejja naqraw malajr. Din kelma ta' min joqgħod fuqha min jixtieq ix-xogħol ta' isqof. Ix-xogħol pastorali. Diakni ukoll jagħmlu xogħol pastorali. Mhux bil-fors kollha kemm huma. Għax għandek xogħol għandek diakni jagħmlu xogħol pastorali. Għandkom diakni jagħmlu xogħol naturali. Għandkom diakni jagħmlu xogħol evanġelistiku. Mela, min jixtieq dan ix-xogħol ta' isqof? Amen? Jixtieq xogħol tajjeb. Sabiħ. Jekk tiġi ma lil isqof ikun bniedem li ma ssibx tajt fih. Li jkun raġel ta' mara waħda li meta jgħid fih mhux jiġifieri ma tgħid fih ma jkollux xi rekord. Jien naf pereżempju qed nitkellem mal-bixib dil-ġimgħa. Għalli meta jiena mort Bible College kien hemm leader fil-Bible College prova jabbużani. Spiċċa tal-qad minn dak il-Bible College u spiċċa imexxi Bible College ieħor x'imkien ieħor. U qal irrapportajtu. Mhux il-pulizija, għax aħna ma ddinjawx, il-Knisja qatt ma tmur għand id-dinja ftakru għadik. Ftakru għadik dak huwa għajb meta l-Knisja tmur għand id-dinja. U Alla jgħidilhom miskom tistħu intkomx kapaċi solvu dawn l-affarijiet bejnietkom? Hemm bżonn tmorru għand id-dinja? Fl-ewwel Korintin kapitlu 6 dik qiegħda. Imma peress li kien hemm abbużi pereżempju sesswali, letteralment, spiċċa niżel ukoll. Allura da kien hemm xi tgħid fih affarijiet serji. Vers 2. Jekk tiġi ma l-bniedem isqof ma jkun bniedem li ma ssibx xi tajt fih.
Issa, bimħabba u b'rispett. Hawnhekk qed tindunaw li l-ħbieb tagħna Kattolċi diġà missjaw l-ewwel lajne. Għax min imexxi l-Knisja għandu jkun miżewweġ. U hemm raġun. Hemm raġun. Issa, ħankomplu fuq għadi. Jeħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssibx jgħid fih, li jkun raġel ta' mara waħda, li jkun meqjus, prudenti, serju, li jilqa' l-barranin, ġifieri ospitabbli, jaf jallem il-kelma, ta' mhux il-filosofija u xi New World Order. Jaf jallem il-kelma ta' Kristu. Sewwa, u mhux kif naċċettaw il-kulħadd u nħobbu lil kulħadd u l-kelma tal-verità qatt ma tiġi pritkata li ma m'għandux offendu nilsu l-kallu ta' xi ħadd. Li ma jkunx mod jax-xorb. Ġifieri ma jkunx sakranazz, mhux ma jistax jieħu xi tazzambit mal-ikla. Jekk irid, issa jiena ħila qatt ma ħodt inħobbu l-inbit, l-unika nbidla nixrob hija fiż-żema. Jew nkella meta jagħmlu xi stuffat tal-qarnit, hemmhekk iva. Li jkun li ma jkunx violenti, imma ġwejjed, li ma jkunx ġellied. Kontra l-ħażen trid tiġġieled, ma tkunx ġellied ġifieri li inti tkun bniedem li ġġib il-paċi l-għaqda bejn l-aħwa fi Kristu. Anqas rajba l-flus. Hawnhekk mhux qed jgħidlek li ma jkollux flus, ġifieri ma jkunx rajb, greedy. Li jkun raġel jaf imexxi tajjeb il-dar tiegħu u li jżomm il-luliedu fl-ubbidjenza bir-rispett kollu, għax jekk wieħed isqof pastor diaknu ma jkunx jaf imexxi l-daru stess, kif jista' joħsib il-Knisja ta' Alla? U l-mistoqsija ma jistax. M'għandux ikun wieħed li għadu kif tagħmmet, għamlu underline dik, li ma jmurx jimtella bih innifsu u hekk jaqa' fil-kundanna ta' xidan. Issa, jiena mill-esperjenza tiegħi, jien inni pastor, kemm inni 17 sena, inni fil-ministeru minn 1998 fil-ministeru, qabel kont evangelist nivvjaġġa bħala evangelist. Però rajt ħafna balbuljati Kristjani. Li jkollok żelu huwa tajjeb u titilfu għaddak iż-żelu. Imma żelu biss, entużjażmu, imħabba l-Alla biss ma tagħmlekx ministru tal-Alla. Trid tkun hemm, imma dik waħda ma tagħmlekx ministru tal-Alla. Ma tikkwalifikakx biex tmexxi knisja dik biss. Illum kont nitkellem ma' brother ma nafx ikux qiegħed u qedlu qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. U qedlu inti immaġin li kieku jiena ngħidlek jiena entużjast tal-ajruplani. Tgħidx kemm nara videos tal-ajruplani fuq il-YouTube u noqgħod nistudja fuq l-ajruplani. Ngħidlek inti kieku tiġi tirkeb ajruplan miegħi u waslek sal-Ingilterra. Imma tgħidx kemm inħobbhom tal-ajruplani. U veru għandu hobby. U vera nistudja ħafna. Inti tirkeb l-ajruplan kieku miegħi. Imma għas fil-karozza. Mela, imma tal-karozza dik storja oħra. Għaliex tal-karozza l-istorja tmur hekk. Jiena għandi f'moħħi dejjem li nirbaħ l-rjuħ l-Alla. Allura peress li darba kien hemm wieħed u l-mulej għallu int m'għandekx premijiet ħija ta'. Għallu għax meta n-nies jiġu il-knisja tiegħek kollha jorqdu. Għallu ma meta daw jorkbu l-karozza ma dan il-passer daw tgħix kemm jitolbu u jersqu nies lejja. Allura jekk inti ma jkollokx biża tal-infern, Alla juża ċertu doni biex jippreparak sew. Ħallejt mur il-ġenna.
Amen. Kemm minnkom tixtiequ tmorru l-ġenna? Imma ħanoqtlok issa, mela bas se tmur il-ġenna. Infatti darba kien hemm klassi ta' tfal u t-teacher qalet kull min irid jmur il-ġenna kulħadd jolli ideh. U kulħadd tolla ideh barra wieħed, Timi. U dik qartlu Timi, għaliex ma lejx idejk? Qartlu għax il-mami qartli kif inlestu mill-iskola pajs ġej dritt id-dar. Anyway, allura qed naqraw hawnhekk l-ewwel Timotej 3 u forsi ġut minnkom issa li jilkom parti minn din il-familja u forsi għandkom ċertu snin fil-mixja tagħkom fil-mulej. Hawnhekk jgħidlek m'għandux ikun wieħed li għadu kif itgħammed. Fl-esperjenza tiegħi intqajt ma' Kristjani u hawnhekk ngħaddi biss glorja l-Alla li fi knisja bħal di faċli issir żelus għal Kristu. Għax hawnhekk jiġi mogħti spazju l-Ispirtu Santu, mirakli, fejqan u nies jinħelsu. U dawk l-affarijiet ġeneralment jagħmluk fjamma għal Kristu. Jekk ma tkunx mejjed, u mbagħad jekk tkun mejjed nitolbu għal qawwa tal-qawmin fuq. Halleluja. Imma allura faċli ssir żelus u tibda tmur id-dar taqra l-Bibja, tibda tara l-videos. Imma taqra l-Bibja, tara l-videos. Daqshekk biss ma jkwalifikakx biex issir pastor. Jew issir diaknu, jew elder, jew whatever. Hemm żmien, hemm staġunijiet. U esperjenza tiegħi partikolari matul iż-żminijiet li rajt hija li partikolari kien hawn matul iż-żminijiet aħwa li jkollhom ċertu żelu u jfittxu l-mulej u jibdew jitalmu kif Alla wedna li aħna mmiddu jdejna biex fuq il-morda u jfiqu. Għax hekk tgħid il-kelma Mark 16 minn vers 15-20 hekk twiegħed kulħadd min jemmen hekk jgħid. Tifhem? Tgħidlek Ġesu Ġwanni 14 minn vers 14 tgħidlek l-istess sopri li għamilt jien tagħmluhom intom u akbar minn dan għax jiena se għand il-miżid. U dik veru għal kulħadd min jemmen dik. Imma li inti tagħmel l-opri, tfejjaq in-nies keċċi xjaten ma tagħmlekx pastor. Ħanejdlek aħwa, it-tifel tiegħi il-ġimgħa l-oħra ġi toħt qiegħda hawnhekk. Għalt li pastor kelli ħolma tat-tifel tiegħek qgħid it-tifel tiegħek jitla' fuqi. It-tifel tiegħi jitla' fuqi u kif qed nara ħadd jitbellaħ għax qed jieħu awtorità f'isem Ġesu Kristu. Għada għandu 9 snin, ħajla 10 nhar ħadd li ġej. Tafx għalt li pastor taf li fiqt. Mela issa l-pastor jiġi pastor Mikajas. Għax fiqed di. Taċċettaw li l-pastor Mikajas ikun pastor Mikajas. Gustus, hello. Tittiklu meta taraħ. Imma ma jfissirx li huwa pastor. Jista' jkun hemm sejħa fuq ħajtu, imma jrid jikber u jrid immatura u jrid jgħaddi mill-arbil u jrid jiġi maqsur. Qed tifhem? Allura matul iż-żminijiet jiena ċajt rajt aħwa li jibdew bruxma ta' żelu u mal-ewwel iridu jsiru ordinati ministri. Ftakkar il-kelma ministri b'mod ġenerali tfisser għaddejja, mela kollha kemmilkom għaddejja. Imma li tiġi ordinat u appuntat jirrekjedi ruxma ta' testijiet. U dak huwa x-xogħol apostoliku. Għax inkella minflok apostolik you become an apostasy. Allura niftakkar kopja partikolari sewwa ħafna minnkom ma tafuhomx għax issa ilhom u għadda żmien. Ruxma ta' żelu u aħna f'din id-dar, f'din il-knisja li issa dan il-ministeru qiegħed stabbilit f'7 nazzjonijiet. Nirringrazzaw l-Alla u ħajkun hemm iktar bil-qawwa ta' Ġesu. Imma wara ftit xhur inqas minn sena. Inqas minn sena. Meta inti tara nies li ruxma ta' żelu ma minux kapaċi jpoġġu bil-qeda u jirċievu u jitgħallmu u jaqdu iservu, titisservi aħwa. Li inti għandek don ma jfisser xejn fuqek. Inti Ġesu ma qallekx inti tarafhom mid-doni tagħhom, inti tarafhom mill-frott tagħhom. Id-don tirċivih f'ħakkatajn, il-frott trid kabru.
Inti tista' jkollok iktar doni minni. U minn qalbi ngħidlek, jalla jkollok iktar. Però ħan nippreparak, ħajkollok iktar responsabilità. Ma jalla jkollok id-doni kollha. U nemmen li tista' kollha joperaw f'ħajtek kollha. Mhux ngħidlek ħajoperaw kollha fl-istess ġurnata, imma tista' topera fihom kollha. Imma mhux id-don jagħmlek ta' Kristu ġenwin, il-frott u l-karattru li jagħmlek ta' Kristu ġenwin. Għax aħna nafu f'passaġġ f'Mattew 7 kapitlu minn vers 21 sa 23 fejn hemm grupp ta' nies li jiġu ddehom Kristu, jipprofetizzaw jagħmlu l-miraklu jkeċċu x-xjatin u Alla jgħidulhom jien ma nafhomx. Kif jista' jkun? Hija ċara fl-istess passaġġ ċar. Għax jgħidulhom intom tagħmlu l-ħażin u dik il-kelma hija lawlessness, ribellioni. U l-opposta l-ribellioni hija obbedjenza. Morru mad-dinja kollha. Għamlu disċipli. Għamduhom fisem il-missier li ben Spiritu u għalmuhom jobdu. X'jagħmel? Talmuhom jobdu. Mela jobdu mhux awtomatikament. Le. Believe it or not, Mattew kapitlu 28 minn versa 21, il-bniedem tittalmu jobdi. Number one, hemm ċertu affarijiet, hemm ċertu nies jagħmlu l-frejjeġ u laqqas jafu li qed jagħmlu l-froġa. Għax forsi jkunu well-meaning u forsi mhumiex aware. Li ġieli ġrat li wkoll ma nkunx aware. U mbagħad meta inti xi ħadd jgħidlek uj. Sorry, ta' ma kontx naf. Hemmhekk għaddejt it-test. Imma meta xi ħadd jiġbidlek bidejk. Inti għaliex ma tarax tiegħek. Fail. Ħaddhom tgħaddih dak it-test. Ftakar Alla mhux ħajimpressjona ruħu għax int għandek don. Alla jimpressjona ruħu kemm inti kapaċi tissottometti lilek nifsek, tbaxxi lek nifsek, tkun umli. Ġesu x'jgħid? Lill-umli jien nollih, lill-gburi jien inbaxxih. Mela inti fittex il-promotion u taqla demotion kbira. Inti fittex li titbaxxa u tkun qed tipprepara ruħek biex Alla jollik. Amen. U l-iżbal tiegħi ma jġustifika qatt l-iżbal tiegħek. Meta tagħmel żbal toqgħodx ħares la l-pastor, la d-diaknu, la l-elder. Ħares lej Kristu lilu trid tixbaħ. Mill-ikbar wieħed sal-inqas wieħed kulħadd lil Kristu jrid jiġbaħ. Amen. Halleluja. Msomma din il-kopja Halloween li ma kinux kapaċi laqqas biss jagħmlu sena bil-qeda jirċievu jew jagħmlu naqa' korsijiet li anke konna nofru u għadna nofruhom b'xejn. Sewwa marru jiftħu knisja. U wara sentej sfaxxat fil-ġej, sentej xatek. In the meantime għaddew minn roxma ta' testijiet, għaddew minn roxma ta' gambetti li ġabilhom l-għadu, għaliex għax hekk jgħidlek ikun għadu ġdid u għadu novizz ix-xitan jibilgħu. U inti tkun imrawwem u x-xitan ma jaqafx jattakkak aħseb tkun novizz. Qed tifhem? U niftakar darba minnhom ġew fuqi ċempluli fil-ħodu kmieni fis-seba ta' filgħodu fis-sibt. Ma nafx kif battom għax it-telefon dejjem silent sakemm inqum. Jiġifieri tista' ċempilli ara ma tkunx qed tmut fil-5 ta' filgħodu għax imbagħad ikolli niġi mqajmek mill-mewt għax kont qed. Halleluja. Imma jikbu fuqi, anzi u il-mulej birku u jħenna liħ u l-birku u ma jqafx birku. U minnu issa. U jiġi l-pastor jitlob għal-mara tiegħi. Għax ix-xitan qed joqtolha. Ta' x'inhi jien? Fis-seba ta' filgħodu. Qed joqtolha x-xitan. Nispiċċaw mmorru niġru d-dar tagħhom. U mmorru nsibu lil martu qed tmut bis-serjetà qed tifga.
għax x-xitan beda jimmanifesta ġifija. Nispiċċajna il-grazzja tal-Alla, xel-sita, bkew, irringrazzaw il-Alla li Alla ħenna li jom u reġaw ġew lura River of Love u wara ġimatej reġat qabżet iċ-ċinga. Kien hemm anke żmien fejn jibdew jorganizzaw il-konferenzi bl-istess isem ta' River of Love. Ħalli żgur nagħmlu l-affarijiet iktar ovvji u kull forma ta' integrità nkissruha nfakru u nfarkuha. So, imma ċertu nies ma jtallmux. Kopji oħra eżis qabdu telqu jridu jiftħu knisja. Daw wara xi sena u nofs il-fellowship River of Love. Twissija, qgħod attent għax ħadd kisser iż-żwieġ. Qgħod attent, brother jaħasra, għax ħadd għamlu dannu. Għax Alla smajt vuċi dejli. Du attenti mill-vuċijiet. Ara, jekk il-vuċi, jikdbu għadi, jekk il-vuċi tnefħek, jamin iħl-infer. Jekk il-vuċi tneffaħ lilek, tammel lilek importanti, it's a step for hell. Twissija wara twissija, jgħaddi żmien, iż-żwieġ jitfarrak totali. U Alla jagħti l-grazzja lil dan l-Ażiż li ħadd minnkom ma taf minnu għax issa dak iż-żmien għadda. U jiġi japologizza għax ħaġġel u ma semax minni. Għati glorja lil Alla li għalmenu nidem miegħi imma żwieġ baqa' nfarrak sallu. Konsegwenza baqgħet. Dawn huma l-affarijiet tal-Alla ħudwhom bis-serjetà. L-affarijiet tal-Alla huma għaddisa mhux taċċajt. U jekk inti ma tarafhomx dawn l-affarijiet, ix-xitan jibilek. Nitolbu għalik li tiġi lura. U għaw ħafna la grazzi ma li reġgħu ġew. Imma u min ma rnexxielu xiġi. Amen aħwa? Allura meta jkun hemm xogħol apostoliku vera, daw l-affarijiet iridu jkunu f'dak il-post. Impoġġijin f'dak il-post. M'għandux ikun wieħed li għadu kif jitammet li ma jmurx jimtela bih innifsu. Brother partikolari, konna nwisuh. Għax pastor qed jużan il-mulej, għax pastor qamet mill-wheelchair, għax pastor dik ġittara, għax rajt il-mulej jużani biex inkeċċi xjaten. Praise God. U tatten brother mill-pride. Minnaw daħlet u minnaw ħarġet. Għandu jkollu isem tajjeb mal-barranin li ma jaqax fil-għajb u jaqa fix-xibka tax-xitan. Ekku kol id-djakni għandhom ikunu nisserji li ma jilabux bil-kliem, ma jkunux motija żejjed tal-imbit, anqas il-qiegħ baxx tal-flus. Tista' taqla il-qiegħ tal-flus kollu tad-dinja, basta sew. Jalla siru kollha miljonarji, basta bistew. Amen. Halleluja. Għandhom iżommu sħiħ il-misteru tal-fidi b'kuxjenza safja. Dawn ukoll għandhom l-ewwel jgħaddu mill-prova mbagħad jekk wieħed ma jsib xejn xi jgħid fihom ukoll jistgħu jaqdu bħala djakni. Mela dawk huma responsabbli ġewwa River of Love. Qabel ma jiġu ordnati djakni, jridu jkunu qed jaqdu u mesjuba fidili, committed, lejali. Għax kemm Alla jsejjaħlek imma huwa l-bniedem li jappuntak. Tifhmu għadi? Alla jsejjaħli. Alla sejjaħli, ħadd minnkom ma sejjaħli, l-ebda post li ma sejjaħli. Imma l-mulej sejjaħli ġodar, poġġini taħt għaddej u għet mill-ġganti tiegħu fis-saltna u dak huwa unur li jiena ma tlabtux, dak Alla favorixxini bih. U jiena bqajt hemm naqdi.
Sakemm wasal iż-żmien Alla bada dan is-sejħa li jekk mur Malta u mhux batt u ġejt. Mort fuq il-leaders tiegħi u għettilhom jiena l-mulet isejjaħni biex immur Malta. Raw il-frott ta' ħajti, raw ix-xogħol ta' ħajti, għamilt il-Bible College, bqajt naqdi fil-Knisja u ġejt mibgħut lejn dan il-pajjiż. Kelli s-sejħa minn Alla imma rfuha recognized minn dawk ta' fuqi. Is-sejħa tiġi minn Alla. L-appuntazzjoni, jonkella the ordination to appoint you comes from men of God. Amen? Differenza? Halleluja. Grazzi Ġesu, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ekku kol in-nisa tagħhom għandhom ikunu serji li ma jqassux fuq l-oħrajn u laqas il-ġieli ma jistgħux jqassu mhux il-nisa biss. Ikunu meqjusa bl-imġiba tagħhom ta' min ma jafdaħ u li jafdawhom f'kollox. Id-jakni jkunu rġiel li ma jkunux miżżewġin ma' aktar minn mara waħda u l-istess viċi versa n-nisa li ma sex kollhom iktar minn raġel wieħed u li jkunu jafu jmexxu lil lidhom u djarhom sew għax dawk li jaqdu dmirhom sewwa bħala djakni jiksbu ġieħ, djakni intom tiksbu ġieħ ħoli għalikom infuskom u fiduċja kbira fil-fidi li fi Kristu Ġesu. Amen. Morru f'Rumani kapitlu 16 malajr biex għal dawk li qed jgħidu ma pastor inti għamilt ordination anka ta' nisa u mela hemmhekk mhux irġiel hemm. Rumani 16. L-ewwel djakni li ġew ordnati fil-Knisja kienu 7 rġiel. Però matul iż-żmien imbagħad kien hemm ordinazzjoni ta' nisa. Okay? Għax inti is-sejħiet, il-5 sejħiet li jeżistu fit-Testament Ġdid, nista' ngħidilkom li 4 minnhom jistgħu jagħmluhom kollha nisa. Infatti 4 minnhom tarhom kollha joperaw nisa fihom fit-Bibbja. Barra wieħed in partikolari. Tafu li mu? Tafu li mu? Il-pastor. U r-raġuni hija għax huwa missier. U l-ebda ma tista' tkun missier. Jista' jkollok ommu missier, imma om waħida Alla fl-iskrittura ma joppuntax. Infatti ħadd peċir jitkellem ma dal-bishop il-ġimgħa. Għetlu inti x'taħseb fuq nisa pastors. Għalli ma toġobnix. Għalli number 1 ma narajx fl-iskrittura. Id-doni l-oħra u sejħiet oħra jaraħħom. U narawhom fl-iskrittura. Imma meta tiġi biex tappunta, ara kieku mara u raġel flimkien orrajt. Jekk jagħmlu tnejn x'imkien. Imma tkun mara waħida hemm issues. U hemm bosta denominazzjonijiet li għandhom u issa jekk xi ħadd jaqdi mara in-nisa djakni u l-elders jagħmlu xogħol pastorali, Jiġifieri jekk inti pereżempju fl-iskrittura anke f'Romani kapitlu 16 għandek nisa li għandhom knejjes jew gruppi ma jgħidulhom knejjes xorta fid-djar tagħhom. Imma jkunu ġeneralment taħt apostlu. Qed tifhmu? Qed tifhmu? Alleluja. Infatti għandek ħafna nisa midluka minn Alla u li għamlu xogħol kbir għal mulej. Amen. Grazzi mulej. Imma nirrikomanda l-Febi oħtna li qiegħda sservi l-Knisja ta' Kenkri. Issa dik naqra bil-Malti naqra blinding. Isimgħuha bl-Amplified per eżempju. Now I introduce and commend to you our sister Phoebe, a deaconess, servant of the church at Cancrea. Sewwa, ġifieri qed tgħidlek li din hija djakna. Okay? Mela nisa djakni kienu jeżistu fil-Bibja, fit-Testament Ġdid jeżistu. Issa aħna għadhom kollu qed nitkellmu fuq naqdu fis-saltna. Number 1 inti bħala għaddej fil-mulej, inti l-ewwel qabel kollox m'intix għaddej. Inti jiben u bint il-missier l-ewwel qabel kollox. Dak il-Alla ta' fuq, insomma, li hija wkoll ġofina llum. Imma huwa missierek. U inti dak tiskoprih bħala missierek. Mbagħad Alla jtik missier spiritwali. Lew għandek Pawlu kull darba meta jitkellem jew fuq Timotju, Onisiforu u jgħidulhom uliedi fil-fidi. Amen. Issa l-ulied jistgħu xi darba huma nfushom isiru missirijiet, ovvjament jekk jibdew kollhom xogħlijiet oħra huma. Sewwa? Halleluja. Grazzi mulej. Issa morru fil-Atti tal-Apostli kapitlu 6.
Atti 6. Qed tieħdu pjaċir aħwa. Dan huwa interessakom dat tal-għin? Sewwa, għaliex pereżempju li mhux l-ewwel darba jsaqsuni għallu li inti pastor x'inti. Jiena kollox u xejn fl-istess ħin. Fis-sens li kieku kelli nkun gracious, nieħu l-aħjar ta' kull kamp, di semmejta nhar is-sibt. Amen? Għax ninnotajt matul iż-żminijiet u anke f'ċertu kampijiet li jillimitaw lilhom infushom jgħidu aħna din hija d-denominazzjoni tagħna. Jiena li nitgħallem u nippritka mhux għax smajt id-denominazzjoni, number one m'iniex parti minn denominazzjoni. Sewwa, imma aħna knisja number one u qabel kollox Kristjana. It-tieni apostolika. Inti għandek knejjes it-tieni pentekostali u t-tielet pentekostali / karizmatika u evangelika. Imma inti tinsix li fid-dinja għandek knejjes evangeliċi fejn laqqas biss jemnu li titkellem bil-lingwi pereżempju. Ma rridx nidentifika magħhom. Għandek knejjes evangeliċi ma jemnux fil-mirakli. Inti trid tidentifika magħhom? No. Allura illum il-ġurnata jiena laqqas għadni nidentifika li nifsi bħala evangeliku. Id-dottrini pedamentali fondamentali huma evangeliċi, imma hemm evangeliċi li dak li huwa għalik huwa komuni, għalihom jgħidulhom dak tax-xitan. Mhux hekk il-Ġesu għamlulu? Dat joħroġ ix-xjatem bel-bżabob. Qed tifhmu? U dawn l-affarijiet għadhom jiġru sal-lum. Qed tifhmu? Allura għall-ewwel qabel kollox jien Kristjan, ta' Kristu. Irrid msejħin aħna kollha kemm aħna biex nixbħu l-Kristu. Xogħol apostoliku dik ftit knejjes hawn min jistgħu jikklamjawha fid-dinja mhux Malta da. Għaliex? Għax inti biex tkun kollok xogħol apostoliku trid tiġi mebgħut l-ewwel net. U ħafna mill-knejjes madwar id-dinja taf kif jibdew? Jaħduha kontra l-pastor, jaqbdu 4 min-nies u jiftħu grupp. U dak mhux xogħol apostoliku, dak huwa xogħol apostasi. U jekk inti veru tifhmu dal-kunċett, inti tifhem li Alla ħawlek ġo knisja li hija familja. Mhux għax hija l-binja, hija familja. Jiena missieri u l-ommi perfetti naf li mhumiex. Imma mhux ħammur infittex ommu missieri ieħor. U laqqas m'intix ħadd tiġi tinsulenta lil il-missieri l-ommi u ngħidħaqlek. Huma perfetti? Le. Daqs kemm huma mhux perfetti l-ulied. Amen? Halleluja. Imma inti tifhem li Alla jopera biex inti tifhem dal-kunċett, trid tifhem xogħol apostoliku l-ewwel. Nixtieq naqbad fuqha ma m'għandix ħin. Imma hemm skrittura mhux waħda ta' Turrun. Ftakar il-kunċett morru mill-knisja l-oħra fil-Bibja ma jeżistix. Taraw x'imkien nies jiġu mill-knisja l-oħra? Le. Għaliex? Għax fehmu li Alla għandu ordni divina. Fil-Kattoliċiżmu hemm jgħidu li x'inhu ordni sagra, ġifieri ordni imbierka. Issa l-ewwel Korintin kapitlu 14 taf xejn, Alla mhux Alla tal-diżordni. U taf x'ħaw ħafna fil-Knejjes? Diżordni. Li waħda pastor, tiġi tgħid lili għax jiena mart impoġġi dell-ikraħ fuqha. Mek tifhem il-kelma u timxi magħha, daw l-affarijiet tiskapulhom. Qed tifhem? Halleluja. Allura mbagħad inti tibda tifhem id-disinfall Alla. Tibda tifhem li Alla poġġik f'familja partikolari għal raġun. Biex tikber, biex twettaq il-pjan Alla f'ħajtek, biex tkun ta' barka mhux biex inti tieħu xi titlu da, biex inti tkun ta' barka għall-Knisja lokali u għassaltna b'mod ġenerali. Amen, li inti serju, li inti responsabbli. Amen, isma'u għamalaj, ħanqarakom daw, l-ewwel Atti tal-Apostoli 6. F'dawk il-jiem l-att tad-dixxipli kienu qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir bil-lut. Daw misprobabbli kellhom xi qraba jiġu Malta. Griegi kontra għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum, fid-djakonija ta' kuljum. Għadi, għalhekk 12 l-apostlu sejħu l-ġemma tad-dixxipli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu l-imwejjed. Mhux qallu mhux sewwa nħallu l-kelma ta' Alla biex imorru nkeċċex jagħdilna.
biex jaqdu l-imwejjed. Issa hawn min għax kollhom qalbhom ibsa, konna mill-gburija, kollhom moħħhom magħluq u ma jirdux jisimgħu. Li jaħsbu li għax inti għandek msejħa bil-fors trid tmur fit-triq tevanġelizza. Issa, jalla kollha tmur fit-triq u tevanġelizza. Alla! Imma daw ma ġewx ordnati djakni biex imur evanġelizzaw, ġew ordnati djakni biex jieħdu ħsieb il-mejjed. Issa, kull min jevanġelizza jekk tara l-mejda mhux posta, irranġa qalbi. Le, jiena ma nirranġax mwejjed għax jiena nevanġelizza. U dawk li tirranġaw l-imwejjed, jew tieħdu ħsieb l-imwejjed u l-ikel, meta tmur fejn tmur kun xhieda ħajja ta' Kristu u evanġelizza. Alleluja, il-bishop għal 4 prinċipji, il-containers, il-ġarar, il-talb, il-kelma, il-qima u l-evangelizzazzjoni. Tista' inti verament għajt ma' Kristu l-xoxt u tibqa' f'ħommok magħluq? Impossible. Impossible. Ara ma tiġix tgħidlek Kristjan u jiena nitkellem fuq Ġesu. Ngħidlek qalbi inta tek bżonn issalva llum. Għax min intaqa' ma' Ġesu laqqas jaqaf jitkellem fuq Ġesu. Amen, halleluja. Issa kulħadd għandu stil differenti, kulħadd għandu metodu differenti, l-importanti li inti bħajtek qed tixxandar lil Ġesu. Amen, imma inti għandek ċertu nies li jiena naf li ma jistħu jew ma jinqalawx għal ċertu affarijiet. Per eżempju, għanna aħwa hawnhekk bħal darba l kont semmejtilkom. Taraw kemm sabiħ dan il-palk. Jiena m'iniex kapaċi nagħmel musmar minnu da. Dak kien xogħol ta' qadi. Huwa bżonn już. 100%. Allora il-raġel u l-aħwa li għamlu dan il-xogħol ngħidulhom le tiġu xawta mmorru biss evanġelizzaw. U fejn ħaġġibhom minn dik evanġelizzaw. Fejn ħaġġibhom? Qed tifhmu? Għax noħduhom id-dar, u kemm ħadd poġġi d-dar? ċertu nies. Bħalma dejn l-iskrittura ta' let the ignorant remain ignorant. Hekk tgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 14. Amen. Jiġifieri iftaħ qalbek, jgħidlu mule għallimni. Għallimni. Għax jiena għaddi ma nafx kollox. Jien inni kemm inni 26 sena fi Kristu. U għadni niskopri affarijiet ġodda sal-lum. Għaw xi ħadd jaf kollox. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Għalhekk itnassejħu l-ġamgħa tad-dixxibla qolhom mhux sewwa li aħna naħallu l-kelma tal-Alla biex naqdu l-imwejjed mela-aħwa. Ħudu ħsibu għażlu minn fostkom. Kulħadd jgħidli minn fostkom. Mhux minn fuq l-internet. Mhux minn fuq il-website. Minn fostkom. Għaliex minn fostkom tittażluhom daw in-nies? Għax tridu tkunu rajtuhom. Immonitorjajtuhom. Tagħmilha magħhom. Nies li rajtuhom, drajtuhom tafux ħobs jieklu kif jgħid il-Malti. Nies li tista' tafdaħħom. Nies li vera jħobbu l-Alla. Nies li għandhom frott tajjeb f'ħajjithom. Amen. Mimlijin bl-ispirtu u l-erf. U nħallu din il-ħidma li jaqdu fl-imwejjed. Dak għandek bżonn anointing għal dak. Ħanelkom ħaħwa. Għaw ċertu nies jgħidu li passer ħaniġi naddaf. U ngħidlek aħjar leta għax kif ħad naddaf int ħajkolli naġa naddaf waraki. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk inti vera minn Alla anke tindif tagħmlu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jekk inti tbajja tagħmlu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jekk inti tirranġa s-siġġijiet, jekk inti taqdi tfal, jekk inti tagħmel għaxer, jekk inti tagħmel griter, u għandek l-Alla inti mimli bih, inti tagħmlu the best bl-anointing tal-Ispirtu Santu. Halleluja. Grazzi mulej. Amen. Dan il-kliem oġob lil-ġama kollha u għażlu l-Stifnu bniedem mimli bil-fidi hawnhekk fejn korru ma' xi aħwa. Bil-fidi. Lil Gordon John Manche
tindika lix qatra biża' fik. As-saġġ mhux lili. Din hija r-requirement ta' Alla. Aħna ma saġġu nkunu poplu tal-fidi u nibżgħu. Amen. U rridu nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu u għażlu lil Filippu, lil Prokor, u lil Nikor, u lil Timon, lil Parmena, u lil Nikola l-Proselita minn l-Antjokju. Lil dawn rasuhom quddiem l-apostli li talbu qegħdu jdehom fuqhom u l-kelma ta' Alla meta ġifieri meta kien hemm l-ordinazzjonijiet bit-taqid tal-idej, il-kelma ta' Alla kienet tinxteret dejjem aktar, ma ħadd iġi l-Knisja ta' River of Love. Il-kelma ta' Alla ħadd kompli tinxteret. Il-kelma ta' Alla ħadd kompli tinxteret madwar Malta u Għawdex. Il-Knisja ħadd kompli tikber. Halleluja, mhux biss fin-numru ma fil-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-erf u l-fidi. U l-kelma ta' Alla kienet tinxteret dejjem aktar. U l-att tad-disċipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalem. U l-kotra kbira ta' qassisin x'għamlu? Saru Kristjani. Il-qassisin saru Kristjani. Ma nafx għal min minnkom ma tafux, imma fil-Testament ġdid. Aħna kollha qassisin għax aħna parti minn saċerdozju reali, aħna parti minn saltna. L-uffiċċju ta' qassis kif ħafna minna nafuh fit-Testament ġdid m'hemmx skrittura waħda li. Laqas waħda. Naf li forsi didilfes il-kallijiet ta' xuħud. But let me do it with love. It doesn't exist. Efesin kapitlu 4 vers 11. Għax u ta' lil xuħud ikunu apostli. Imma dawk 12 mietu, pastor. Pawlu x'kien? Barnabas x'kien? Apollo x'kien? Stefano x'kien? Dawk mhux 12, da? L-apostli ma baw, ġifieri Alla ma waqafx jibat għax apostlu tfisser wieħed mibgħut. Apostlu ma hemm dawk 12 li ħajbqgħu dejjem 12, ġifieri hemm mhux ħansir 13 wieħed. Jekk hemm xi ieħor mhux ħajsir 14 wieħed, ħajbqa' 12 biss. Sewwa għax dawk jissejħu l-12 apostlu tal-ħaruf. Amen, imma apostli baqa' jibgħat il-mulej matul iż-żminijiet. Bħalma u x'għamel iktar Alla ta' xhud apostli, xhudhom isiru kiex profeti. Ma rridilhom ħafna Kristjani hawnhekk araċċettawhom xi profeti. Profeti folot jgħidulek kemm hawn xmata. L-ipokrazija hemm mhux kapaċi jinnukawlek profeta wieħed ġenwin. Ara l-folot kollha jarfuhom il-ġenwini li. Mela la tifhem la inti temmen li hawn profeti folot, bil-fors temmen li hawn profeti ġenwini li huma. Jew inti mhux don tad-discerniment għandek int għandek spiritu ta' kritika. You have a critical spirit, not a discerning spirit. U għax ma fehmx ħaġa u ma lħaqtix, qed tilha qarsa. Halleluja! Illum kont nitkellem ma' dal-Aziz Brade. U għalli ma passer aħna mhux suppost nexposjawhom. Qed mura qrahom sewwa. Fl-Efesin kapitlu 5 mura qra sew. Imkien fil-Bibja tgħidlek expose a man of God. Imkien. What do you expose? Your own evil works. Ħanamel messaġġ għada pedada, se nara meta ħajasal. Jew għada jew pedada. Taf x'ħan semmi? Exposing the exposers. Minar ma nsemmi jisimhom, ħalli ma nagħmilhom xikla. Amen, aħwa. Timpressjona xruħek ta' għax xi ħadd jibatlek video wara dar il-pastor u jkellmek bħalu u b'dakka. Oh, we love you, sister. If you need anything, come to us. We'll help you. Yes, and we will poison you and we will never allow you to recover for the rest of your life. Tal-bizza. Mux tab xej miskin il-mulejm nikke. Timpressaw xi ruħkom tax taraw xi ħadd fuq il-YouTube. Hemm ħafna tajja fuq il-YouTube ta' u hemm ħafna tajja fuq il-Facebook. Hemm ħafna junk. U faċli
ikkorrumpawlek qalbek. Faċilment they corrupt your heart. Hemm ħafna tajjeb. Halleluja. Ftakar meta jiġi appuntat xi ħadd. Ħanilkom xi tfisser meta xi ħadd jiġi appuntat u ordinat. Number 1, dejjem tiġi appuntat minn dawk ta' fuqek. Min appuntak? Jiena l-mulej sejjaħli. Jista' jkun, mhix qed nikkwestjonja dik. Ma min appuntak? Mhux il-mulej. All right, ciao, God bless you. End of conversation. Jon kella, għaw fid-dinja, nies jappuntaw, tgħidilhom jiena pereżempju għandi sejħalla Jozani u nibatulek ċertifikat ta' ordination. U għed partikolari jitħallas €150 u jornawk. Jornawk għal frisk. Ipoġġu ġo kaxxa u ċoff. U jibatuk DHL. Qed nagħmel reklama u passa. Hallelujah. Għax kun ordnat online. They order you online. Amen. Meta inti tiġi ordnat, inti number 1 tkun fidil. Kulħadd jgħidha fidil, faithful, mimbli fidi, tkun committed. Mhux tibda xi ħaġa u tieqaf u terġa' tibda u terġa' tieqaf, tkun committed. Immaġina li kont qasrijant, ħin kollu jaqalak bil-pot u jerġgħu poġġuk ġo pot ieħor. Mbagħad jerġgħu jaqalak bil-pot u jerġgħu pot li kemm ħadd tagħmel frott f'ħajtek. Jew kellha għandna nies li laqqas jistħi jikta fuq il-Facebook jiena naf iktar minnkom. Werwirni meta kitibha di. Dajjeb. X'intex kemm nistudja fil-Bibja dan knisja waħdu. U l-pastor l-isqof l-apostol l-profeta u l-kongregazzjoni. U meta jiġbor l-offerta jiġborha u għalija. Ma biex iridu nabbu fil-Knisja. Biex iridu nabbu fil-Kristjaneżmu. Jekk inti vera ta' Kristu, int ma tafx li suppost id-doni li Alla tak mhumiex għalik, imma għall-ġisem ta' Kristu. Darba kien hemm Aziz ħabib tiegħi mill-Amerika. Imbangu si Bamba jismu. Isa xi diska tal-Walt Disney jismu. U kif morna l-Bible College, kif wasalna qatt ma ninsiha di, għax tajtu ħasla bl-imħabba. Għallina pastor, għatlu tajjeb, fejnu mannaċ? Għalli mandiċ, għatlu mala xetti pastorja. Xettira. Għattira xar ta' għattifar, xettira. X'pastor? Il-pastor mhux titlu ta' il-pastor huwa xogħol pastorali, inti għandek merħla u tira. Jien evangelist, all right, tajjeb, kemm qed tirbaħ irwieħ għal Kristu, kemm qed tevangelizza? Lejna nistħi. Mela m'intix evangelist qalbi tiegħi. Għax il-mulej sejjaħ li apostlu, jaqgħu il-mami jekk kienet tgħidlek ma tkun żgħir. Middera l-mami ta' tgħidlek is-sejħa. U mhux ta' b'xejn għandna knisja ħafna għadhom bid-diapers u bin-nappies. Amen, halleluja. Halleluja. Fik meta tiġi appuntat trid tidher maturità, kulħadd jgħid maturità. Fil-Bibja tgħidlek jiġifieri tkun matur. U taf kif ħankun naf li int matur? Għax nittestjak. U ħanara kif ħadd ikennilja. Min kun naf li inti matur. Tajtek task u ħriġ ta' raġel. Mhux ħriġ ta' vavu. Li l-elda kiva. Kemm ma tbaqalek x'tistenna qalbi. Kapiex għodu attenti. Għax inti tiġi testjat u tikber meta tiġi, inti meta jekk aħna rridu morru inkabru l-muscles fejn rridu morru. Il-ġimmu, ma tmurx tuqgħod tara il-gottivit jekk tittab bil-muscles fiżiċi, titterfa l-weights. U hekk inti iktar ħadd matura fil-mulej. Ikollok il-weights impoġġin fuqek u titterfa. U ma tmurx għal pis ieħor qabel ma tgħaddi dik il-weight. Amen.
Halleluja. Meta inti tiġi appuntat, tfisser li inti ġejt approvat, li ġejt misjub fidil, li ġejt misjub committed, li inti kont prezenti nafuk. Mux għanna knejjes imorru jordnaw order a pastor online, ek taf id-dinja da. Għaw knejjes iġibu pastors, għasabu pastors on YouTube. Let's go. Naħseb fuq da biss Ġesu għad baqalu biex iġi. Aħwa fid-dinja għaw, mux Malta. Tista tiġi ordnat online. Tista tordna pastor. You order a pastor. Order a prophet. L-Amerika ma tkun Chicago kien hemm dial a prophet. Hello. Min jien? Ma nafx xejn li xismek. Int mhux prophet supposta. Halleluja. Jon kella halleluja. Amen. Ifissa li inti rabbejt frott. Rajnik. Hemm evidenza li int vera talla. Amen. Meta tiġi ordnat inti tirċivi grazzja speċjali. Amen. Mhux kull minu djaknu huwa predikatur. Mhux kull minu djaknu għandu l-istess sejħa. Infatti fil-ktib tal-Atti tal-Apostli kapitlu 7 tara li wieħed minn dawk is-seba' aħna jgħidu tnejn minnhom. Stifnu li mar jipritka u ġie mħaġġar u Filippu u mar jixxandar fis-Samarja u tgħix kemm semgħu nies u għamel mirakli u ġubijiet. U beda jissejjaħ wara ġie ordnat jaknu evanġelist. Mara wara ġie ordnat beda jieħu l-identità ta' ministeru tiegħu. Amen. Halleluja. Qed tifhmu l-ordni aħwa. Dan huwa xogħol apostoliku. Halleluja. Grazzi mulej. Għandek imbagħad ministri li huma lokali, għandek djakni dawk nies li ġew ordnati ministri li telgħu f'dar il-missier li jafu minnu missierhom spiritwali. Qalbi missierek spiritwali mhux dak tal-YouTube ta'. Xina dex kemm ibirikni dak. Issa mbilli toqgħod tara lil Joseph Prince. Praise God għal Joseph Prince, mulej birek il-Joseph Prince, u birek il-Benekin, u birek il-Andrew Womack, u birek il-daw in-nies kollha talla. Irrelevanti x'naħseb jiena u inti fuqhom. Imma għalihom int ma teżistix. Il-missier li jordnak irid ikun jaf minn int. Itrabbejt f'daru. Mux għassir taf lilu minn fuq il-YouTube. Isimawni bħalma aħwa f'Malta ġili jamlu hekk. Jew provaw jamlu hekk. Ekku kol xi wħud minn ġewwa l-Pakistan, minn ġewwa l-Indja, minn ġewwa l-Amerika, minn ġewwa postijiet oħra fid-dinja. Jibatu lili jgħidu li can you be my spiritual father? Ngħidilhom how can I be a spiritual father if I don't know who the heck you are. Can I be under your ministry? Of course, yes, but il-YouTube poġġeħ fuq razek u jkun daħti. Data f'xejdulu purċinellaġni kristjani. Da meta xi ħadd minn flok ikollu spirtu ta' erf, ikollu spirtu ta' stupidaġni. Qabad maħkum mill-spirtu ta' stupidaġni. U mbagħad sab xi ħadd miegħu u hemmen l-istess spirtu ta' stupidaġni. Għax la ma semawx mill-missier, x'inqabdu? Taħt spirtu orfni u jibdew jemnu l-banalitajiet kollha li hemm fuq il-YouTube. Afor jagħmel tajjeb għal darb'oħra ngħidilkom. Hello! Meta inti tiġi ordnat f'xogħol vera ġenwinament bibliku apostoliku, isimgħu ħa nispiċċaw dal-waqt. One, intom kollha li ġejtu ordnati hawn. Kemm għandna llum il-ġurnata għandna? Ordinati ġewwa River of Love. Għandna 7 pajjiżi li għandna ordnati minn ġewwa River of Love u ġewwa Nations for Christ. Imma River of Love biss kemm għandna? Għandna 22 ministru ordnata. Taf li f'River of Love inti verament jekk tittaqdi lil laqgħu fejn tereqgħu f'ministeri, taf li hawnhekk għandna 50 ministeru int. 50 ta' mhux 5 ta'. Ara ma tiġix tgħidli pastor ma sibx nagħmel. Għax nimlik minn filosof laxija x'tagħmel.
Namlek full time minister minn issa taqdi. 50 ministeru ta'. Possibbli ma simtim kien fej taqdi. 50 ministeru. Amen. Halleluja. Meta inti tiġi ordinat b'mod xogħol apostoliku veru, isimgħu, dali inti tkun qed tgħid fuqek innifsek. 1. Inti taf xi tfisser li tkun taħt awtorità apostolika. Taf xi tfisser. Taf xi tfisser li tiġi mrabbi fid-dar tal-Missir. Taf xi tfisser li inti tissottometti għal viżjoni ta' dik id-dar u li inti tħaddan dak it-twemmin u tibni l-Knisja u tibni s-saltna. Taf xi tfisser għalik li tiġi ordinat, tfisser li inti taf xi tfisser tkun kontabli. Isimgħuni aħwa, jekk kemm kelma pastaża tinten fis-salta taf xi tfisser? Taf x'inhi l-kelma? Taf x'inhi dik il-kelma pastaża tinten fis-saltna? Indipendenza. I'm independent Christian. Li ma frotta hija dik? Ejwa, tar-rebellioni. There is no one independent in the kingdom. We are all co-dependent. We all dependent upon each other. Kolla niddependi fuq xulxin. Amen. I am part of an independent church. Ma tantx ġbuni l-independent church. Xi tfisser independent church? Xi tfisser? Jiġifieri il-pastor appunta lilu nnifsu, m'għandux jaqsam huwa appunta lilu nnifsu, ma jxirek ma' ħadd, ma jaqmilha ma' ħadd, ma jiġi taħt ħadd u ma għid li fejnija fis-saltna, dak il-kunċett għidu li fejnu dak fis-saltna. Sib li vers wieħed fejnija teżisti independent church. I'm an independent husband. Xi tfisser exactly? Il-mara tgħix għalija u jiena ngħix għalija. Naf xi ħadd hekk kif iż-żewġ Alla senta għal rasek u jiena għal rasi. Taf kemm salva dak iż-żwieġ? Mill-miliq sa San Stefanu. Alleluja. Jiena kontabli meta inti qed tgħix verament għal Kristu u qed tiġi ordnat f'xogħol u ordni apostolika, qed tgħid jien kontabli, kulħadd jgħid jien kontabli. Qed tgħid ukoll jiena naf kif ngħix onest u trasparenti. Qed tgħid ukoll dan huwa il-5 punt jew is-6 punt. Jien naf xi tfisser inkun responsabbli. Naf xi tfisser inkun responsabbli. Tfisser ukoll punt 6 li jiena ġejn minn ximkien u jiena sejjer ximkien. I'm coming from somewhere and I'm going somewhere. Amen? Fejn għall-familja tiegħek? Min huma l-ġenituri spiritwali tiegħek? Fejn inti ġejt imrawwem, imħawwel, imkabbar? Fejn qed tkabbar il-frott tiegħek għax il-frott tiegħek huwa għal ħadd ieħor mhux għalik. Darba l-mulej ori viżjoni meta kont għadna ngħix l-Amerika. Kont qed nimmur qed nattendi knisja simili ta' din. Kont ballarin dal-wasp ċajna. U il-mulej ori viżjoni b'siġra ħafna frott. Imma dal-frott beda jaqa' u jitħassar. Għalli din hija l-poplu tiegħi. Il-frott, il-knisja, il-frott mhux għalihom infushom, irid jkun ta' benefiċċju għal ħadd ieħor. Għażi saħħu ħanilkom ħaġa, jekk inti den tifhmu, inti għandek frott li jien għandi bżonn. Imma inti għandek bżonn frott li qiegħed għandi. Ħadd minnkom għandkom il-frott kollu, jew id-donni kollha ħadd. Għax aħna ħadd minna jiena I am the whole, the beginning and the end, the ultimate and the fullness of Christ just by myself. Aħna kollha għandna bżonn nkun xi ħin. Kollha u jekk tagħdilek xi ħsieb jiena nista' nkun Kristjan waħdi jien u l-mulej biss. Intu l-mulej ma dak ma jiġix irreplacjat b'xejn. Imma l-mulej għandu familja da. Alleluja. Amen. U meta inti qed tiġi ordnat, tfisser li jien għandi sejħa u minix waħdi u dis-sejħa weħida mhix biżżejjed. Meta tiġi ordnat fi knejjes simili da u xogħol apostoliku, inti taf x'qed tgħid li jiena minix appuntat minn innifsi, imma jiena appuntat minn xi ħadd fuqi.
Amen. U meta inti qed tiġi appuntat qed tgħid ukoll dal-kliem jew qed twassal dal-messaġġ li jiena serju fuq is-sejħa tal-Alla u jiena serju fix-xogħol tal-mulej u fil-knisja fejn Alla ħawwilni u issa ġejt ipprovat wara li jiena iwrejt il-frott. I am qualified after I have proven myself faithful. U l-aħħar punt. Meta tiġi appuntat, inti taf x'qed tgħid? Jien minix ribellus. Amen. Nitolbu, baxxi rasna malaj. Nitolbu miegħi. Għaw xi ħadd itgħallem xi ħaġa minna din lejla? Ħadtu piċir? Nitolbu miegħi, Missi Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Bħalma int batt l-ibnek, hekk Ġesu jibat lilna. Grazzi tal-familja tagħna, grazzi tas-saltna tagħna, grazzi tal-knisja tiegħek u grazzi ta' dil-familja River of Love. Kompli jiġbor il-wliedek mulej taħt il-grazzja tiegħek u fil-familja li inti sejjaħt. Iġborna mulej fl-imħabba waqqadna, fl-istessan u fl-istess viżjoni. Birek xogħol opri ieħor u ministeri oħrajn li qed jagħmlu xogħol ieħor siwi ta' natura li jġiblek onur u rispett lilek mulej. Berikom. U glorifika l-ismek mulej. Sew fis-saltna tiegħek f'Malta u Għawdex u fil-knisja tiegħek. Kompli saħħaħ il-knisja tiegħek mulej. Għax inti jixxaqlek knisja glorjuża u fejn il-glorja tiegħek timmanifesta bil-qawwa kollha. Jekk inti l-lejla smajda l-messaġġ tgħid pastor, jiena rrid nagħti ħajti lil Kristu, rrid inkun parti l-ewwel nett mill-familja tagħha. U nixtieq inkun parti minn il-familja. Issa, li inti titwieled minn ġdid hija li ssalva lek ruħek, okay? River of Love. Tista' ssalva minn River of Love. Imma ma tantx ħadd ikber san u ħelti jekk inti ma tkunx imħawwel sew f'xogħol li vera qed qajjem u qed jagħmel il-mulej. Jekk inti dal-persuna llum u tixtieq tgħid ħajtek il-Kristu jgħid talba wara jgħidlu Missi Qaddis. Jgħidlu llum naraf li jien għandi bżonnok u inti batt il-libnek biex issalvani. Salvani mulej, aħsilni bid-dem Qaddis tiegħek u mlini bl-Ispiritu Santu. Grazzi tal-li taħfilli d-nobieti. Ejni biex mulej dan il-klim ma ninsih qatt biex jien nkompli nikber b'mod san u ħelti fis-saltna tiegħek u parti mill-familja lokali kristjana tiegħek. Ġesu, kun inti s-sid il-mulej u s-salvator tiegħi. U mill-lum il-qudiem għażilni aħdem fija u użani kif tixtieq inti. Dan nitolbu minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti tisma' dal-kliem illum u inti għadek orfni, inti għadek parti mingħajr familja. Forsi dort knejjes, irrelevanti tal-imma denominazzjoni at this point, imma dort knejjes għandek il-ġuħa Alla, imma huwa wasal iż-żmien biex inti tkun imħawwel tikber tagħmel il-frott u tikber u twettaq is-sejħa tal-Alla fuq ħajtek. Amen. Jekk dan int ejja naqgħod magħna. Kun nhar ta' erba' u nhar ta' sibt, kun nhar ta' ħadd, kun nhar ta' erba' u sibt fil-seba' ta' fġija u l-ħadd fil-għadu fl-10 u ejja ntaqa' magħna u kellimna. Nixtiequ nsiru nafuk u ngħinuk biex tkun dak kollu li Alla sejjaħlek biex tkun. Hekk il-missier jiġi glorifikat. Il-paċi miegħek.